Il-ġimgħa filgħaxija l-Prim Ministru Roberta Bela wettaq U-turn oħra, attakka b'mod partiġan wara bħal kollox l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat u kiddeb ċifri li huma swed fuq l-abjad. Dan hekk kif intervista mal-eks kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tax-Xandir tal-Istat Reno Buġejja Bela stqar li ma jaqbilx mad-diskors tal-eks Ministru Laburista u eks membru tal-Kabinett tiegħu Evarist Bartolo. Fit-taljem ilu Bartolo sostna li minħabba l-indeċiżjonijiet ta' Roberta Bela nnifsu il-pajjiż u l-Partit Laburista spiċċaw f'koma fatt illi il-Prim Ministru qed jiġħad. Qabel ċaħat ukoll li b'xi mod qiegħed iwarrab lil xi nies mill-Labor minkejja d-diskors tal-eks Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit kif ukoll tal-eks uffiċjal f'Kastiljana fil-Gafa u d-deputat indipendenti Rożjen Kutajjar li skontom l-aħħar vittma ta' Bela tkun il-Kunsilliera Laburista f'Birkirkara Jana Debonogrek. Prim Ministru sqar li mhux vera illi warraba u li ma ridix Sindku. B'mod bil-aktar skorrettu wasaħaq li Debonogrek ġabet l-akbar ammont ta' voti b'ħafna u li kien ħaqqa tkun hi Sindku u attakka lil Partit Nazzjonalista għaliex fi kliemu bil-wixros kollu rrid jinnomina lil Kunsilliera Desiree Grek bħala Sindku. Kunsilliera illi fl-elezzjoni ġabet biss 3 voti anqas minn Debonogrek. Fil-verità, Roberta Bela jaf tajjeb illi il-maġġoranza relattiva tal-Karkariżi rriedu li l-Partit Nazzjonalista immexxi il-Kunsill u li r-rieda tal-lokal kienet illi s-Sindku tkun Desiree Grek kif effettivament ġie deċiż għat 3 xhur illi ġejjin. Madankollu Bela wara id-direzzjoni li ta' biex Debonogrek titwarrab u jimbuttaw lil kandidati dipendenti Kejluk Boħaġar issa prova jinġabar. Mela ma nifhimx li għana li ġabet il-fut minn mid-vot l-iktar kandidata li ġabet vot b'ħafna Birkirkara ħafna iżjed u jkollok dik id-diffikultà biex ma tkunx Sindku. Da skulli nifhimha. Imma r-realtà kienet illi l-spinnem u koll reġa' tipprova tingħata illi bħalli kieku l-kandidati tal-Partit Laburista ma jridux lil Jana li tkun is-Sindku. Meta aħna għamilna mozzjoni ċara biex Jana tkun is-Sindku u dik il-mozzjoni m'għaddiċ. Imbagħad dakinhar fl-istess okkażjoni tas-seduta tal-Kunsill, il-Partit Nazzjonalista bil-wiċċ tost kollu jrid illi kunsilliera tiegħu tkun is-Sindku. Dik il-mozzjoni m'għaddiċ lanqas l-alternattiva li kien hemm quddiem il-Kunsilliera Laburisti kienet illi jkun kunsill immexxi mill-Partit Nazzjonalista għall-leġislatura kollha jew li jkun il-kunsillier indipendenti illi il-maġġoranza assoluta tal-persuni li votawlu kienu persuni li riedu li l-Partit Laburista jmexxi l-lokalità ta' Birkirkara. Li jkun qed imexxi din l-lokalitajiet. Kif prova jinġabar ukoll quddiem il-ħaddiema taċ-ċivili illi l-għada tar-riżultat elettorali tal-elezzjoni tal-MPs l-ewwel attakkhom u issa jgħid li kienet spin tal-Partit Nazzjonalista. Ir-realtà hija l-spin li jagħmel għall-Partit Nazzjonalista x'qatt ma referejt għall-ħaddiema taċ-ċivil. Issa dak l-impenn qed juri kulħadd imma d-domanda li nixħet il-quddiem jiena. U dak li ma jidux biss għal min qiegħed fit-top tier bħali, għax hemmhekk nara grupp ta' nies li qed jaħdmu u sodisfat ħafna bil-ħidma tagħhom u bl-impenn, dedikazzjoni, imma mbagħad meta tibda niżel iktar l-isfel. Kull min huwa fl-istruttura tal-gvern mhux qiegħed hemm għal kuxi ġobb. Fatt jibqa' illi Roberta Bela għandu kriżi interna qawwija b'fazzjonijiet differenti illi huwa ċari li qed jitlef il-kontroll tagħhom. Diskors illi dan mhux qiegħed jgħidu l-Partit Nazzjonalista iżda esponenti Laburisti illi qed jesprimu d-dissens tagħhom b'mod apert. Intant il-mexxej tal-Labor qal illi sa Settembru l-elezzjoni għal deputat mexxej se tkun lesta iżda ma jeskludix li jista' jkun hemm aktar tibdil fit-tmexxija Laburista.